Fi żmien meta id-dritt li tkun assistit mill-avukat anke waqt l-interrogatorju kien diġà ddaħħal fil-pajjiżi Ewropej kollha, Gvern Nazzjonalista kien baqa' ċans quddiem dawn l-iżviluppi legali. Fl-2002 il-Ministru Tonio Borg kien qal lill-Parlament li dan kien pleasure yet to come. Is-sabiħa hija li sakemm baqa' Gvern Nazzjonalista ma wasal qatt u kellu jkun Gvern Laburista li ħadd dan il-pass ċentrali fl-iżvilupp tal-liġi kriminali f'pajjiżna. L-inkompetenza gvernijiet nazzjonalisti fil-qasam tal-ġustizzja għadhom jinħassu sal-lum il-ġurnata u l-kawża kostituzzjonali li nfetħet dwar id-delitt ta' Brian Russo hija biss l-eku ta' dan kollu. Dan għaliex iċ-ċaħda ta' dan id-dritt lil persuni suspettati waslet għal diversi kawżi li fihom l-istatements rilaxxati waqt l-interrogazzjoni tneħħu mill-qorti bil-konsegwenza li kellek anke nies li ġew liberati. Però aħna iddeċidejna li nimxu pass pass u għalissa naraw kif se taħdem din is-sistema, kien Alex Ministru Tonio Borg. Dan minkejja li fi żmien meta kien qed jindirizza il-Parlament lura fl-2001 fi kliemu stess id-dritt li persuna tkun assistita minn avukat anka fl-interrogatorju kien dritt li ssibu fil-pajjiżi kollha Ewropej. Huwa kien għalhekk waqt l-interrogatorju innifsu għalissa il-persuna arrestata mies se jkollha assistenza legali. Nistgħu ngħidu li this is a pleasure yet to come għax illum il-pajjiżi kollha tal-Ewropa Demokratika mill-Lvant sal-Punent, mit-Turkija sal-Irlanda kollha għandhom id-dritt ta' assistenza legali waqt l-interrogatorju. Fir-realtà Gvern Nazzjonalista anke dovut il-konflitti fir-ruoli bil-Ministru tal-Ġustizzja iservi wkoll bħala Ministru tal-Intern u bl-Avukat Ġenerali jipprosegwixxi u jagħti pariri lill-Ministru id-dritt kif kellhom pajjiżi oħrajn u kif nafu illum daħal biss wara li tela Gvern Laburista. Dan minkejja l-fatt li fi żminijiet gvernijiet nazzjonalisti kellek professjonisti legali bħal Franco De Bono li fil-Parlament u minn fuq il-bankijiet tal-Gvern kien qed jappella biex dan id-dritt jiddaħħal f'pajjiżna. Mhux tab xejn li llum għadek issib esperti legali li jiddeskrivu dak iż-żmien bħala żmien id-dlam tas-saltna dritt. Il-personaġġ ġewlenin ta' dan il-perjodu fuq quddiem kien l-eks Ministru Tonio Borg u l-Avukat Ġenerali handpicked minnu Silvio Camilleri, dak li attakka kull pass li jsir minn Gvern Laburista biex ikompli indirizza in-nuqqasijiet tagħhom, inkluż bir-riforma fl-inkjesti maġisterjali. Tonio Borg issa sab refuġju wara li fetaħ kawża l-Università fejn jgħallem dwar is-saltna dritt u Silvio Camilleri kummenta daqs l-aktar partitarju nazzjonalista ferventi fuq il-blog tat-Times.